كحيسرا الخسارات جربنا في دنوب لاسنيش أمولي فوق لي موتي إن صالحتيك توليدك ضايفين ونضفنا متبايا تروحنا ساميش نعيشو عالديم صافي Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, nkomplu dil-mixja għażiża tagħna tar-Randan jissa qorbot lejn it-tmiem tagħha, kalla jrid il-ħadd li ġej u x'hekk nibdew il-ġimgħa mqazza għada nagħmlu t-tifkira devozzjonali Tomna Marija Ddolorata. Walek jew nkomplu niftħu qalbna lil mulej biex ifawwara bil-grazzja tal-imħabba tiegħu, bil-kelma, bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnu. Ekku inkomplu u x'hekk kif qaltilna l-kelma talla fil-bidu tar-Randan dan iż-żmien ta' riflessjoni, ta' talb, ta' konverżjoni, ta' penitenza, ta' karità. Ħanieqfu ftit fiskiet u lil mulej nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudies għal ruħħuna Dimitri Aġus. Nitolbu. Iqaf magħna mulej fit-talb umli tagħna u żommilna sħiħa t-tama li aħna nqiegħdu fil-ħniena tiegħek, naddafna mid-dbajja ta' dnubietna biex sal-aħħar nibqgħu ngħixu ħajja qaddisa u nkunu werrieta tal-wegħdiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Abram inxteħet wiċċu fl-art u Alla kelmu u qallu: Hawn jien, ara l-patt tiegħi miegħek. Int tkun missier ta' ħafna ġnus u ma tissejjaħx aktar Abram, imma Abraham ikun ismek għax missier ħafna ġnus nagħmel minnek. U jiena nkattrek fuq l-inkattrek u nagħmel minnek ġnus sħaħ u slaten joħorġu minnek. U jien nagħmel il-patt tiegħi bejni u bejnek, bejni u bejn nislek warajk skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Patt tal-dejjem li nkun Alla tiegħek u ta' nislek għal dejjem warajk. U jien nagħti lilek u lil nislek l-art fejn int frustier, l-art kollha ta' Kanan, biex tkun tiegħek għal dejjem, u jien inkun Alla tagħhom. U Alla żied jgħid lil Abraham: u int iżżomm il-patt tiegħi, int u nislek warajk, skont il-ġenerazzjonijiet tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu, il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu.
ħabirku biex tarfu il-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar dejjem fil-patt tiegħu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahweh u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu fil-kelma li ta' għal-elf nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak. Il-mulej jiftakar għal dejjem. Glorja u tifħil lilek Kristu. Glorja u tifħil lilek Kristu. Illum la twebsux qalbkom, iżda jisimgħu leħen il-mulej. Glorja u Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Lut: tassew ngħidilkom li min iħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Qalulu l-Lut: issa tassew nafu l għandek xitan fik. Abraham miet u l-profeti wkoll, u inti tgħid jekk xi ħadd iħares kelmti ma jduq qatt il-mewt. Jaqgħu int akbar minn missierna Abraham li miet u l-profeti wkoll mietu, int x'taħseb li int? Wieġeb Ġesu: li kieku kelli nagħti glorja lili nnifsi, il-glorja tiegħi ma kienet tkun tiswa xejn. Imma dak li lili qiegħed jagħtini l-glorja huwa l-missier, dak li intom tgħidu li hu Alla tagħkom. U madankollu ma raftuhx, ma jien nafu. U kieku kelli ngħid li ma nafux, kont inkun giddieb bħalkom. U mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara il-jum tiegħi u raħ u feraħ. Qalulu l-Lut: għadek anqas għalaqt il-50 u rajt lil Abraham. Qalilhom Ġesu: tassew ngħidilkom, qabel ma kien Abraham jiena hu. Għalhekk il-Lut qabdu l-ġebel biex iwadbuhulu, imma Ġesu nħbielhom u ħareġ mit-tempju. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Aktar ma toqrob u xekk il-ġimgħa u l-ġranet eżies li fihom niċċelebraw l-aktar mument importanti tal-fidi tagħna, jiġifieri l-mogħdija tal-mulej u xekk ngħidula, jiġifieri t-twaqqif tal-Ewkaristija u l-aħħar ċena, il-passjoni u l-mewt tal-mulej u l-qawmin tiegħu. Qed ninnotaw li dan il-konfront hekk bejn Ġesu u l-Lut, jgħidilna l-Evanġelista Ġwanni. Il-Lut ovvjament mhux kulħadd, imma dik is-sessjoni tal-poplu tal-Alla tat-Testament il-Qadim li ma rridix taċċetta lil Ġesu. Mod speċjali sfortunatament dak li kienu l-awtoritajiet reliġjużi tal-Lot marbutin mat-Tempju. Mela l-Lot ma kellhomx awtorità politika tagħhom fi żmien Ġesu għax ir-Rumani kienu ħakmu l-art imwieda u x'hekk l-art imqazza. Però l-awtorità reliġjuża tat-Tempju ovvjament kienu rġiel Lot li dawn l-iktar li persegwitaw lil Ġesu. U x'hekk illum smajna l-ewwel nett fl-ewwel qari Abraham u l-patt li Alla jagħmel miegħu u jibdillu ismu minn Abram għal Abraham. Għaliex? Għax din tfisser missier ta' ħafna ġnus. Mhux biss għaliex il-poplu tal-Alla jaf in-nisel tiegħu huwa dixxendenti ta' Abraham, dik mhix biżżejjed.
huwa missier ta' ħafna ġnus għax bniedem li jemmen, missier fil-fidi. U x'hekk, hija xi ħaġa ta' din id-dinja li tispiċċa fix-xejn li kieku ngħidu dixxendenza umana biss, imma Abraham huwa missier daw kollha li jemmnu, eżis ħuti. Għaliex huwa kien l-ewwel wieħed u x'hekk sa mill-kapitlu 12 tal-Evanġelju, skużawni, tal-Ktieb tal-Ġenesi, li Alla sejjaħlu u beda jagħmel din l-esperjenza dan Alla misterjuż. Kien ġej minn poplu pagan li mdor jagħmel l-istatwi u jadurhom, u Abraham jibda esperjenza ġdida ma dan Alla li ma jidherx. U x'hekk u Alla jażlu biex minnu u x'hekk jażel l-poplu r-razza tiegħu li minnha jitwielet il-Messija, dak li kellu jġib is-salvazzjoni tal-bnedmin kollha. Eżis ħutu l-Evanġelu tal-lum kif qedtilkom dal-konfront bejn Ġesu u Lut qed jilħaq issa l-quċċata tiegħu. L-ewwel nett il-kelma ta' Ġesu tassew ngħidilkom li min ħares il-kelma tiegħi ma jara qatt il-mewt. Tfixklu quddiem din il-kelma, però m'għandniex għax nitfixklu. Forsi aħna wkoll ngħidu x'rid jgħid Ġesu, aħna ma mmutux. Irridu nagħmlu distinzjoni eżis ħuti bejn il-mewt tal-ġisem u Alla ħares qatt il-mewt tar-ruħ. Tara l-mewt tal-Ġesu hawnhekk tfisser titlef l-Alla għal dejjem. Dik hi l-vera mewt, mhux il-mewt tal-ġisem li rridu ngħaddu minnha, il-mewt tal-ġisem li knarawhu b'mod uman biss ta' bnedmin forsi anke li bniedem li ma jemminx jara bħala l-qerda ta' kollox. Però meta narawha bl-għajnejn tal-fidi, il-mewt tal-ġisem hija rigal, eżis ħuti, nħallu warajna d-batija u s-slalek u d-dnub ta' din id-dinja biex nidħlu fid-dar tal-missier għal dejjem fl-għena tiegħu u fil-ferħ tiegħu ta' dejjem fis-sema. Fejn m'hemmx dnub, fejn m'hemmx d-batija, fejn m'hemmx mewt iżjed, u x'hekk dik hija l-mewt tal-ġisem. Però Ġesu hawnhekk qed jirreferi għal mewt oħra. Il-mewt vera li Alla ħares qatt wieħed jitlef l-Alla għal dejjem, din li għandha tbeżżana. Imbagħad għalhekk jgħidulu issa nafu l għandek fik xitan, Abraham miet u l-profeti wkoll, min taħseb li jien? U Ġesu mbagħad jgħidilhom min u x'hekk li kieku kelli nagħti glorja lili nnifsi, glorja tiegħi ma kienx tkun tiswa xejn. Imma dak li lili qiegħed jagħtini glorja u l-missier. Il-missier li qed jagħti xhieda għall-ibnu, li min l-ikbar xhieda li jagħti l-missier għall-ibnu lqgħu minn mill-imwiet ta' Ġesu eżuti. Dik hija l-ikbar xhieda, ta' xhieda fil-mirakli, ta' xhieda fil-qawwa tal-kelma tiegħu, ta' xhieda fil-ministeru tiegħu, ta' xhieda fuq is-salib u x'hekk Ġesu li jsir ikbar rigal li Alla jagħti lid-dinja, Alla li Alla l-missier jagħti lid-dinja u l-aqwa xhiedija il-glorja li l-missier jagħti ta' ibnu fil-qawmin tiegħu, il-qawmin ta' ibnu mill-imwiet eżisfuti. U għalhekk imbagħad ikompli ma tafuħx lill-missier, għad li taħsbu li tafuħ, imma jiena nafu. U li kieku kellejt li ma nafux kont inkun giddib bħalkom. U mhux biss nafu, imma wkoll inħares il-kelma tiegħu. Ir-rida t'Alla saħansitra fuq is-salib. Missier għaliex abbandonajtni, u x'hekk, ma fidejk nerħi ruħi, u x'hekk il-missier Ġesu fuq is-salib. Missierkom Abraham qabeż bil-ferħ għal ħsieb li kien se jara l-jum tiegħi raħu feraħ. Ġesu qed jgħid jiena Alla, mhux biex jiftaħar ta'. U kompli mbagħad huma jirrabjaw tassew ngħidilkom qabel ma kien Abraham jiena hu. Tiftakru meta Alla der lil Mosè fil-ħuġġiġa nar l-ollieqa taqbad bla ma tinħaraq, bla ma tintemm, u x'inqallu min inti jiena hu. Hawnhekk għalhekk qed jirreferi għal dik l-isem ta' Alla jiena hu. Qed jgħidilhom jiena Alla. Mhux qed jiftaħar Ġesu, immaġina xi ħadd iħossu ħażin, u jkun hawn xi ħadd jgħid isma' jien tabib, jien infermier jew infermiera. Qed jgħidilna jien nista' ngħin. Hekk qed jgħidilna Ġesu ta'. Tgħidilna jien huwa dak l-uniku li jista' jsalvakom, li jista' jsalva l-bniedem. Għal dan kienu se jħaġġruh. U għal din l-istess xhieda tiegħu innifsu Ġesu quddiem Kajfa u x'hekk jirċievi il-kundanna tal-mewt. Ġesu jgħid ħaġa l-ebda gwadan ta' din id-dinja, ma sempliċement jew mod importanti ħafna biex jgħidilna jien hu s-salvatur tad-dinja. U quddiem dawn il-ġranet qudiemna
Eżisħuti għandna din l-għażla li rridu nagħmlu, l-ikbar għażla tal-ħajja ta' jien is-salvazzjoni tiegħi fejn infittixa, jew f'min infittixa? Nfittixa fil-bowt, f'kemm għandi flus, nfittixa fl-affarijiet tad-dinja, fid-divertiment, nfittixa kemm inkun popolari, kemm ifaħħruni n-nies, jew is-Salvatur tiegħi Ġesu. Ma neħduwix for granted din ir-risposta ta' qasjem bħala qassi saqas ħadd. Għax aħna kultant ikunu faċli ħafna li ngħidu Ġesu l-ewwel f'ħajti, ma fir-realtà tal-prattika. X'għan inħares lejn id-deċiżjonijiet tiegħi, x'għan inħares kif inġib ruħi mal-oħrajn, x'għan inħares lejn il-ħajja tat-talb tiegħi, kemm insib ħin għal Alla, x'ngħid? Ġesu ta' bil-ħaq is-Salvatur tiegħi jew le. Ejjew eżisħut niddedikaw ħin għar-riflessjoni fuq din il-ħaġa. F'din l-aħħar ġimgħa, mhux hekk bħallum ġimgħa ħames ix-xirka kollha jrid. F'din l-aħħar ġimgħa qabel ma niċċelebraw il-festa l-kbira tal-Għid biex hekk ta' bil-ħaq l-għażla ta' Ġesu li npoġġu lil Ġesu l-ewwel qabel kollox fil-ħajja tagħna, nkomplu nagħmluha bil-qalb, nagħmluha b'moħħna, b'qalbna, b'ruħna u bil-personalità kollha kemm hi tagħna. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Alla ma ħalisiex lill-ibnu l-waħdieni imma offriħ għalina l-koll u miegħu tagħna d-don ta' kollox biex nakkwistaw il-ħajja ta' dejjem. Infaħruh u nitolbuh bil-fiduċja mulej iġbed lejk il-ħlejjaq kollha flimkien. Għall-poplu Nisrani biex jikber fil-fidi tal-patt il-ġdejt ta' Kristu msallab u glorifikat nitolbu mulej iġbed lejk. Għall-poplu Ludi biex iħaddan il-vera fidi ta' Abraham u jasal għal verità sħiħa nitolbu mulej iġbed lejk. Għall-ġenituri li jixtiequ d-don tal-uliet biex Alla jippremja il-fidi kbira tagħhom nitolbu mulej iġbed lejk il-ħlejja. Għalina biex nilqgħu u nħarsu il-kelma tal-ħajja lis-salvana billi nemmnu f'Ġesu Kristu ibnek bħala il-mibgħut tiegħek nitolbu mulej iġbed lejk. Ħankomplu eżisħuti nitolbu għal paċi fid-dinja bħalma tafu intom. Kuljum eżisħuti ħafna nies li jtilfu ħajjithom b'mod inġust fil-gwerer u fil-ġlied u fil-mibeda li sfortunatament hawn fid-dinja kollu raġuni waħda għax il-bniedem tbiet minn Ġesu, għax il-bniedem huwa mbiet minn Ġesu. Ħa nitolbu wkoll eżisħuti biex f'dawn l-aħħar ġranet u nagħmel appell kemm lilkom li qegħdin hawnhekk, kemm lilkom li seguna minn fuq it-televiżjoni u minn fuq mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, ejjew nitolbu ħafna nagħmlu xi penitenza forsi anke nsumu għada Omna Marja Addolorata sawma hekk għal dawk il-persuni kollha Maltin wawċin mid-dinja kollha. Kattoliċi bħalna forsi nsara wkoll li f'dawn il-ġranet eżies m'għandhom l-ebda ħsieb li jersqu għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-Għid, li jersqu lejn is-sagrament tal-qrar biex il-mulej jiġbidhom lejh, biex il-mulej jiddewwaqhom il-ġid iżbuħija tal-fidi eżisħuti. Iżbuħija tal-fidi biex dan iż-żmien il-mulej jiġbed ħafna u ħafna bnedmin lejh mid-dinja kollha. Nitolbu għal ħafna eżisħuti qed ngħid ħafna f'rekord fi Franza u f'xi pajjiżi oħra anke Ewropej, rekords f'Singapore ta' żgħażagħ li l-ġenituri tagħhom kienu traskuraw il-fidi u ma bduhomx u l-żgħażagħ li se jitgħamdu. Rekord ta' din is-sena. Eżisħuti nitolbu ħafna għalihom. Nitolbu wkoll eżisħuti għall-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali. Dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa, dawk kollha dedikati hekk jaħdmu jgħinu lil persuni li vulnerabbli u xek. Nitolbu għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna. Ma speċjali dawk li għaddejjin minn xi mument mudlan fil-ħajja, forsi xi mart mentali, depressjoni, jew mumenti jibsa oħra biex ma jaqtewx qalbhom, biex isibu l-imħabba tagħna u s-sapport tagħna biex hekk ta' bilħaq inkunu familja ta' Alla l-Missier bil-verità mhux bil-paroli biss. Ħanieqfu u fi skiet lil mulej noffrulu t-talba tagħna. Mulej Alla tagħna
fi Kristu l-medjatur tal-patt il-ġdejt u ta' dejjem, għamel jaħna li ġejna imqatsejn fil-mewt tiegħu fuq is-salib, nirċievu l-wirt ta' dejjem li twiet lilna bi Kristu siedna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares bisliem u lejn is-sagrifiċċju li noffrulek u għamel jkun jiswa lina biex induru lejk u għad-dinja kollha biex taqla s-salvazzjoni bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfew lubna l-fuq, nizzuħħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr, għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu iħossu li għandhom jistqarru l-aqb il-kobor tiegħek, meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu bil-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbejr intennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet, mbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu
minnu il-koll. Għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidej, kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali qegħdin nitolbu llum għar-ruħħuna Dimitri Aġus. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej.
ما يستحقش تدخل تحت السقف ديالي. ازدايد كلمة واحدة وروحي تكون فيها. الجسم تا كريستو يحرسني الحياة دايما. دم تا كريستو يحرسني الحياة دايما. Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej jizisħuti għall-Ewkaristija li ċċelebrajna, inqumu bil-wieqfa, nitfaw ħarsitna fuq Ġesu msallab, jizisħuti u nselmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk, għax b'salibek il-mewt tiegħek inti fdejtna. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nitolbu. Tmajtna mulej bid-don tiegħek li bih tatina s-salvazzjoni, bis-saħħa ta' dan is-sagrament li bih tajjixna fuq din l-art, fil-ħnina tiegħek għatina wkoll il-ħajja ta' dejjem bi Kristu siedna. Ħanejdu issa tliet Marjiet fġieħ it-tlet ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nofruhom għal dawk ħutna l-iktar Maltin wawċin li forsi huma mbedejn minn Alla u forsi għal dan il-ġranet qaddisa m'għandhom ħsieb sa issa li jersqu għaċ-ċelebrazzjonijiet marbuta mal-Eid u anke għas-sagrament tal-qrar biex il-mulej jiġbidhom leħ, biex il-mulej jitfa' xita ta' grazzja mis-sema ħanejt fuq id-dinja kollha f'dawn il-ġranet tant eżies li resqin lejhom. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek
imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Madonna ta' Pinu metana l-Maltini għafdalek ġenana għaxirti til-qana Madonna